komplow kifettilkom l-investigazzjoniet minnaħa tal-Pulizija dwar anka il-domandi għamitu dwar il-relazzjoni tal-żewġ persuni. F'dal-moment għadna kemm ukoll iċċekkjajna dwar jekk ukoll sarux rapporti fil-konfront ta' xulxin għax jista' jagħti indikazzjoni illi dawn il-żewġ persuni jista' jkun kienu f'relazzjoni flimkien, ma nkun nista' nikkonferma illi ma sar ebda rapport la minnaħa tal-vittma u laqas minnaħa tal-suspettat li jinsab arrestat dwar xi allegazzjonijiet ta' forsi violenza domestika la mal-naħa tad-distret u laqas mal-unit tal-GVDP tal-Domestic Violence Unit ma kienx hemm ebda rapporti fil-konfront ta' xulxin u għal daqstant f'dan l-istadju ukoll qed intensifikaw l-investigazzjonijiet bilan biex tkun stabilita eżattament allura x'ġara fil-momenti li seħ matul il-lejl li għadha. Forsi sejna, eksibtu xi dokumentazzjoni ta' IDs jew residence cards jew xi forma oħra ta' identifikazzjoni? Fuq il-post insabu ovvjament hemm dokumenti personali tal-vittma fejn hemmhekk stajna nistabbilixxu l-identità tal-persuna li nstabet mejta u minn hemmhekk bdew kif qedtilkom fl-ewwel interventi għaj kun stabilita relazzjoni. Kif qedtilkom jista' jkun li dawn jafu kienu forsi f'relazzjoni ma' xulxin u għal daqstant imma l-investigazzjoni li saru s'issa kemm fil-preżent kemm fil-passat ma saru ebda rapporti mal-pulizija fil-konfront ta' żewġ fil-konfront ta' xulxin. Okay. Thank you.